Il-gazzetta rinomata Britannika The Guardian identifikat li gżira Awċija bħala wieħed mill-aħjar 10 postijiet fejn wieħed għandu jqattar btajjel tal-miliet. F'artiklu intitolat 10 Great Christmas Getaways, il-gazzetta li għandha waħda mill-akbar ċirkolazzjonijiet fir-Renju Unitu fl-Ewropa tiddeskrivi li l-Għawdex bħala mini Malta, iżda aktar kwieta fl-aħjar mod possibbli. Fost oħrajn tirrakkomanda lill vjaġġaturi biex qattaw il-btajjel tagħhom fil-gżira ta' Tletoljiet u jiskopru fost l-aktar postijiet storiċi meraviljużi li jeżistu pat-tempji ta' Ġgantija u l-kapitali Victoria bil-fortifikazzjoni taċ-Ċittadella. Mingħajr ukoll ma tirreferi għall attrazzjonijiet speċjali għal dan iż-żmien festiv, il-gazzetta tirrakkomanda mixjiet spettakolari fl-ambjent Awċi, inkluż fir-Ramla l-Ħamra li tiddeskriviha bħala probabbilment l-isbaħ bajja fuq il-gżira. The Guardian diġà klassifikat lil pajjiżna għal diversi raġunijiet oħrajn tajbin, inkluż bħala destinazzjoni kulturali fil-bidu ta' din is-sena. Dan jikkumplementa wkoll rapport li sar fl-aħħar jiem mill-istazzjoni Amerikan CNN li klassifika lil pajjiżna mal-aqwa 15-il destinazzjoni madwar id-dinja għal festi tal-milied, flimkien ma' postijiet famużi bħal Lapland fil-Finlandja, Strasburgu fi Franza u Nuremberg fil-Ġermanja. Ir-raġuni ewlenija li CNN għażel lil Malta wkoll hi minħabba tradizzjonijiet varji li għandna relatati ma' dan iż-żmien ta' festi.